Nilqaqom il-programm ieħor ta' IBS News. Jiena Sandra, u llum qed nistajilni qegħdin fis-serje televiżiva The Office. Għal minn qatt ma naraq The Office huwa pratikament uffiċċju immexxi minn da Michael Scott li bħala manager tal-qamel ħafna għala. Għaliex irid li ta' taħtu iħobbuh at all costs. Ta' jħobb jintogħob, iħobb jitlieq u fl-aħħar mill-aħħar jispiċċa li wara seba' serje spoiler alert, ikkeċċuh mix-xogħol. U bħalissa dawk li għandna, għandna żewġ mexxejja li jaraw kif ħajjintogħġbu, jitliequ, jitbeżilqu u jaraw kif ħajkkapparraw nofsu żana voti at all costs. Ħanibdew mill-ewwel wieħed, Bernie. Mela, f'erba tiegħi biddilt opinjoni. Kristu xogħol ta' wara tliet tiegħi, inti tbiddel l-opinjoni tiegħek wara erba'. On what counts? Ara Berni, nifmek li trid tipprova takkwista l-voti, però bħala l-idea li inti trid tipproponi li jekk innisek bħal leader ta' pajjiż, inti jekk ħatmexxi pajjiż, ma tgħidx tintogħob ma' nofsu żana li jmorru jipprotestaw, inti trid tintogħob li tikollok idea ta' fejn trid tmexxi l-pajjiż. Issa, xi ħadd li jbidel l-opinjoni tiegħu wara erba' tiegħi, bħala leader ma tantx jidher sabiħ. Bħala xi ħadd li jakkwista l-voti iva, ġifieri qed timxi l-istess pa' Roberta Bela. Qed tkun populista pa' Roberta Bela. Ġifieri ma jtiżwel nibqgħu Roberta Bela. Roberta Bela li min jaf xorok idejh għaliex bil-mod tal-qamel irnexxielu isib teba' fuq Chris Fern. Fl-aħħar irnexxielu, irnexxielu iwaqgħu minn fuq il-pedestal. X'ġaralu Chris? Chris għandu din il-kanvażer hawn min jgħid li ħabiba jħanżhom ta' kanvażer? Li di allegatament qed taqla 13,000 oħra fix-xahar. Ma nafx għandhom dan nies bi 13,000 u tlet imma hekk taqla di alla jbierek. U funny li enough, din biċċa xogħol ilha ddejja minn qabel ma telaqa' Bela fil-gvern. Għax Roberta Bela qal li ilha ddejja din il-ħaġa, però fil-politika timing is everything. U jekk kif jgħid il-ħabib tiegħi Mark Camilleri minn imur kontra Roberta Bela jispiċċa jittajjem il-partit, timing, dear Chris, is perfect. X'għamillek Robert? Ħalli għaddej għaddej għaddej. L-elezzjoni wara sorna u bil-mod tal-qamel sabilek u servilek dittebgħa fuq il-karriera tiegħek li s'issa kont għaddej. Okej. Iġifieri, timing. Beware Chris, għax ngħidlek jiena xi ħaġa oħra jsibulok. U ma niskantax li fani li jenaf ma toħroġ għall-elezzjoni. Jalla le, però smajtuha minn hawn l-ewwel, ħanaraw x'ħajjiġri. Beware, għax jekk hawn xi ħadd li jista' jerreq il-Laburisti huwa l-Labor stess. Iġifieri, in-Nazzjonalisti m'għandhom xans jerqu l-Labor, però l-Labor stess bejniethom stess iva. Iġifieri, dik hija xi ħaġa li jiena nemmina. Ħanaraw l-eyesight tiegħi hix tajba passoltu. Xi ħaġa oħra li qajmet passoltu ħafna opinjonijiet erġajna fuq il-kas ta' Paulina fejn iddeċidew li da ma kienx femiċidju. Femiċidju għal minn ma jafx u waqtil intenzjonat til fuq in-nisa. Mela met inti għandek mara, tilta għaxi mara. Fil-dan il-kas għatillaw il-rejpja għaxi mara. M'għandux jaqsa ma' x'kien raġel, dak hemm l-omiċidju. Femiċidju li hija kelma importanti, kelma ma tfisser li inti tittija importanza u waqtil dirett lejn in-nisa. Barra minn Malta għandna serial killers li joqtlu nisa biss. Ġifieri dik hemm ċertu mibedel in-nisa. Aħna kull ma tlabna imma ma tawilniex hija kelma. Kemm ituna importanza, iju għandna dal-problema, għandna le ta' mhux hekk ta' Paulina kien. Ġifieri dak ikun ta' ma raġel kien jirrejpjaħ ukoll biex. Xi sok ta' xkupa għax hekk titkellem kominko. Kull ma ridna kemm ittuna importanza, kemm dawn l-affarijiet ittuhom importanza. Kelma li tbiddel ħafna. Ħafna tbiddel. Saqsu lil pereżempju l-komunità trans, il-pronouns, il-fatt li jiġu rikonoxxuti b'isimhom, bil-pronoun kif suppost, kemm tagħmel differenza għalihom, l-istess di, kull ma ridna kelma, femiċidju. Kemm tgħidulna li huwa, da femiċidju. Imma le, ta', le, għalna le, x'inkella jiftħu vażu di Pandora. Aħsbuha naqra. Ma nistawx nibqgħu għaddejn hekk, il-lajtit tagħna, il-weġat tagħna tippruvaw twaqgħu ma x'aħna l-irġiel, għax aħna wkoll ngħaddu. Metlek x'hekk jiena qed nitkellem fuq dal-problema. Rridu nkunu iktar nagħtu importanza. Għaliex ċertu
għajtiet, ma jinatawx ta' ċans, kas ta' xej. Per eżempju, jina niftakar milux, Godwin Kembri, dak li kien soldatu keċċew imħabba gate, iħin kollu għaddej, u naħseb bil-raġun, ma nafx, imma naħseb bil-raġun, nemmen jina fuq dan il-soldat li allegatament iktar bil-provi, għax rajto, kien jibat ritratti tijaw in-nifsu għarwin minza u l-isfel li ġiretti lej din il-mara, probabli anka nis-oħra. U li din il-mara mill-lider miex qed tiġi hemm nuta u issa l-każ qiegħed għand lej ġi u weħel hemm. Nispera li minn hemm jiċċaqlaq. Nagħmira l-Godwin li baqa' għaddej more or less waħdu fuq dil-battalja għaliex jemmen li hija xi ħaġa li tittaħdem fuqha li jekk inti tilbes l-uniformi titkun denju tal-uniformi. Ma jistax min jipproteġina irridu niġu protetti minnu. Dik hija xi ħaġa oħra li hija wkoll sforz tal-korruzzjoni. Jekk inti tmur għand il-pulizija jew tmur għand soldat, whatever, u dan flok jipproteġik ħajwaħħalulok, mela aħna min ħajaqbes għalina. Għaxin jgħiduli għax Sandra ta' ċiġrali, imma jekk inti tmur għand min jaqbes għalik. Tir-rapporta, tmur għand il-pulizija, tmur għand tasal sal AG u ma jsir xej. Imma x'tagħmel. Nispera li dal-każ jiċċara jekk hemm xi ħadd li għandu jeħel jeħilhom. Għaliex li xi ħadd jirrapporta każ ta' harassment ta' dak it-tip u jisu ma ġara xej. U hemm il-provi, hemm ir-ritratti, hemm il-videos, dak turi li l-harassment lejn in-nisa mhux ma jiswa xej. U please, l-ebda mara, fuq which l-art, għat ma waqgħet għar-raġel għax batilha dik pik, żommuhom għalikom. Immaġina tixel il-mobile u tara dik pik. L-ebda mara ma qalet il-lajs menda kif ġennin, le, nassigurakom, l-ebda mara, fuq l-ebda, tal-ebdeta, għat, ma waqgħet għal dik pik, żommuhom għalikom. All right. Mina Sandra, minn ximkien minn Malta, tislijiet. Ciao.